Timmaġinak tgħix f'Malta fl-2064. Dan huwa Rocket miktub minn Loren Vella u ppubblikat minn Merlin Publishers. L-istorja tiżvolġi meta Petrel jiddeċiedi li jiġi lura Malta. Malta tal-futur, Malta differenti ħafna milli nafuha aħna, tinsab taħt ħakma militari u hemm ukoll ħafna taqlib fit-temp. Barra Petrel hemm ħafna karattri oħrajn fosthom Veronika, mara li meta jfet lilha tisparixxi u meta joġobha terġa' titfaċċa. Rocket għandu kważi 400 paġna ma tant tħalt fl-istorja li vera rajtu malajr. Sal-aħħar paġna bqajt niskopri xi ħaġa ġdida. Huwa ktieb li għalija huwa tassew uniku. U bilħaq, fl-2018 rebaħ ukoll il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.